Bernard Grech li qed jikkontesta t-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista iddikjara li ma kienx żball li kkampanja kontra l-liġi tad-divorzju. L-avukat Grech għal dan mat-Times f'intervista li fiha ddefenda l-pożizzjoni li ħa fl-aħħar snin kontra t-twessieħ ta' ċertu drittijiet ċivili. Jirriżulta li Bernard Grech qed ikun appoġġjat mill-eks Prim Ministru Lawrence Gonzi li wkoll kien ikkampanja kontra l-liġi tad-divorzju. Gonzi kien ivvota kontra r-rieda tal-poplu fil-Parlament meta ġiet biex tgħaddi l-liġi. Saħansitra mat-Times Bernard Grech qal li huwa qatt ma qal li huwa kontra d-divorzju. I was not anti-divorce, ġi rapportat jgħid il-kandidat tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil. Mistoqsi dwar drittijiet tal persuni gay, partikolarment iż-żwieġ u l-adozzjoni, Bernard Grech kien attent li ma jisbilanċjax ruħu u qal biss li dawn huma non-issues. Internament fil-Partit Nazzjonalista persuni qrib Adrian Delija reaġixxew l-intervista ta' Bernard Grech billi qalu li din hi xhieda ta' persuna superva u kemm xejn rasa jibsa. L-istess karattru ta' Jason Azzopardi qalu f'messaġġi l-ġimgħa filgħodu dawk li appoġġjaw lil Delija. Mhux ta' b'xejn mar jiltaqa' miegħu, żiedu jgħidu ta' Delija b'referenza r-rapport ta' One News ta' 27 ta' Lulju. Dakinhar Bernard Grech kien inqabad fil-fatt jiltaqa' ma' Jason Azzopardi lejlet vot mill-membri tal-Kunsill Ġenerali li kellu jiddeċiedek it-tesserati jikkonfermawx lil Delija bħala kap jew jażlu kap tal-Partit Nazzjonalista f'elezzjoni. Intant l-avukat Grech ma qatx lura milli juża l-intervista mat-Times biex jattakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista. Huwa tefa' tort fuq Delija li l-Partit Nazzjonalista jinsab mifrud. Fl-istess ħin Grech qal li lil Delija jrid iżommu fil-partit biex dawk li appoġġjawh ma jitilquhx. Fl-aħħar jiem One News u anke Times irrapportaw li wara l-kampanja ta' Bernard Grech hemm l-eks Prim Ministru Kap Nazzjonalista Lawrence Gonzi u l-eks Segretarju Ġenerali Nazzjonalista Luis Galea. Dawn it-tnejn qed jipparteċipaw f'laqgħat fit-tul brabta mal-kampanja ta' Bernard Grech.